Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħuti nġibarna hawnhekk f'dan is-santwarju dedikat il-Madonna ta' Pinu għal din iċ-ċelebrazzjoni tat-tieni ħadd matul ir-Randan. Hekk illum il-liturġija tkellimna dwar din il-mixja tagħna fir-Randan u naraw il-Ġesu li jurina verament minnu. Hekk din it-trasfigurazzjoni. Biex inħejju ruħna tajjeb għal din l-Ewkaristija llum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Roħ Luigi Bonanno, ejjew fi skitt ta' qalbna narfu ħtijietna u ntolbu maħfra lil Alla ta' xi noqasijiet li stajna għamilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li jilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti tridna nisemgħu lil-ibnek il-għażiż, itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel insaffu l-għajnejn ta' ruħna ħalli nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq infakkarkom illum il-ġabra tkun għas-seminarju maġġuri ta' Għawdix. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej ħareġ lil Abram il-barra u qallu: ħares sewwa lejn is-smawiet u għodd il-kwiekiet jekk għandek ħila tgħoddhom. U żied jgħidlu: hekk qed ikun nislek. U Abram emmen fil-mulej u dan għaddihulu b'ġustizzja. U qallu: jien il-mulej li ħriġtek minn Ur tal-Kaldin biex nagħtik din l-ard bwirt. U qallu Abram: Sidi mulej, kif inkun naf li se nirita? U wieġbu: ħud li oġla ta' 3 snin, moza ta' 3 snin, muntun ta' 3 snin, gamima u ħamima. U ħadlu dawn kollha u qasamhom min-nofs, u kull nofs qiegħdu biżwiet ieħor, imma l-asafar ma qasamhomx. U niżlu l-asafar tal-priża għal fuq ġisma mejtin, imma Abram gerrixhom lura. U niżla x-xemx waqa' fuq Abram nas qawwi, u waqgħu fuqu biża' u dalma kbira. Meta x-xemx kienet niżlet u kien dalam, kien uri daħħan u l-sin nar iż-żiġ qasmu minn bejn il-ċejjeċ tal-laħam. Dakinhar il-mulej għamel patt ma' Abram u qallu: lil nisnek nagħti din l-art mix-xmara tal-Eġittu sa xmara l-kbira, ix-xmara tal-Ewfrat. Il-kelma tal-mulej: roddu ħar lil-Alla. Ngħidu flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ngħidu flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi u d-dim min għandi nitwerwer. Ngħidu flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Isma' mulej li ħellajta tiegħi, ħenna lija u iġibni. Ejjed f'qalbi, fittex il-wiċċi. Jien wiċċek infittex mulej. Ngħidu flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. La taħbirx wiċċek minni, la twarrabx bil-erra l-qaddej tiegħek. Int l-għajnuna tiegħi, tħallinix u titlaqnix. Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ngħidu flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sieħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Ngħidu flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi.
Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostolu lill-Filippin. Ħuti, ixbħu lili u ħarsu lejn dawk li jimxu skont l-eżempju li rajtu fina. Għaliex hawn ħafna, dan għattulkom bosta drabi, imma issa intennijulkom bidmuħ fajnejja, li jġibu ruħhom bħala dewwa tas-salib ta' Kristu. It-telfien għad ikun tmimhom, Alla taħħum u zaqqhom, jiftaħru b'dak li jmissom jistħu minnu u moħħhom biss fil-ħwejjeġ tad-dinja. Imma aħna pajżani tas-sema, minn hemm bil-ħerqa nistennew jiġi is-Salvatur tagħna Siedna Ġesu Kristu. U għad irid ibidlilna l-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjus tiegħu bil-qawwa tas-seta li għandu li jġib kollox taħtu. Għalhekk intom ħuti li intom l-għoża u x-xewqa tiegħi, ferħ u kuruna tiegħi, żommu sħiħ fil-mulej maħbubin tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Fi sħaba kollha dawl leħen il-missier instema, danu ibni il-Aziz, isimgħu lilu. Il-mulej ma'kum, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ħamijew lil Pietru, lil Ġwanni u lil Ġakbu u tala fuq il-muntanja biex jitlob. U ġara li huwa jitlob, id-dera ta' wiċċu tbidlet u l-ilbies tiegħu saru ta' bjuda li tgħammex. Kien hemm żewġ riġiel jitħattu miegħu, Mosè u Elija, li deru fil-glorja jitħattu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalemm. Pietru u sħabu kienu mejtin bin-nas, imma baqgħu imqajmin sew u raw il-glorja tiegħu u ż-żewġ irġiel li kienu miegħu. X'in dawn it-tnejn kienu se jinfirdu minnu, Pietru qal lil Ġesu: Mgħallem, kemm hu sew li aħna hawn ħantellu tlettinet, waħda għalik, waħda għal Mosè, waħda għal Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid. Waqt li kienu qegħdin qiegħed jgħid dan ġiet sħaba u għattitulhom huma beżgħu kif daħlu fi sħaba. U minn ġo sħaba nstama' leħen jgħid dan hu ibni il-maħtur lilu isemhu. Ma l-instema leħen Ġesu sapruħu waħdu, u ma zammew iskiet, għal dawk li jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dak li kienu raw. Il-kelma tal-mulej. X'ibdejt nipprepara għal din il-pritka, għamilt id-domanda li l-nifsi, għaliex kultina ħadd tar-Randan il-Knisja tippreżentalna il-Ġesu jurina minnu, għax jiena ngħid aħna ngħidu la trasfigurazzjoni, imma Ġesu li jagħmel huwa verament urina minnu neża il-ġisem li ħa biex aħna nkunu nistgħu narfuh u immissuh, għax irridu nifhmu x'inhi l-inkarnazzjoni ta' Ġesu ġie fostna biex aħna narfu minnu. Għax l-ewwel prova jkellemna permezz tal-profeti ma fimniex, prova jkellemna b'diversi modi bil-ħolqien u ma fimniex. Għal ħan inżel jiena nitkellem bħalhom, niekol bħalhom, jarawni, forsi fl-aħħar ikunu jafu jien min jiena, kien ikkomunika magħhom.
Allura jiena t-trasfigurazzjoni għalija hija li Ġesu neża dan il-ġisem uman tagħna biex jurina verament minnu. U għetti dan żbaljaw allura poġġew it-trasfigurazzjoni f'dan il-mument ftit qabel il-mewt ta' Ġesu. Fil-li qegħdin fid-deżert, fil-li qegħdin fis-sakrifiċċju, fil-li qegħdin fit-tentazzjonijiet, u t-tieni ħadd naraw il-Ġesu fil-glorja. Kunu għafu li ma żbaljax ta' Ġesu laqqas. U laqqas minn kiteb il-Vanġelu. Il-verità tafu x'inhi li biex nifmu l-mewt u r-reżoluzzjoni u l-qawmien ta' Ġesu iridu nifmu lill-Alla. Iridu nifmu il-loġika ta' dan Alla tagħna. Illi tant iħobbna illi ġie biex jagħti ħajtu għalina. U din mhix ċajta ta'. U din rridu nifmuha billi nagħmlu ċertu eżerċizzju. Għalhekk aħna nitkellmu bir-randan u l-eżerċizzi. Eżerċizzju mhux biss nisemgħu l-kelma talla, imma nagħmlu ċertu eżerċizzi aħna. Aħna fil-ħajja ta' kuljum nagħmlu ħafna eżerċizzi min biex jibqa' iżomm il-figer, min biex moħħu jibqa' jaħdem sewwa, min biex f'saħħitna nibqgħu sewwa, u kultant ninsew l-eżerċizzi tal-ħajja spiritwali tagħna. Il-randan huwa mument ta' biex nikbru, ta' għajnuna biex nikbru. Kollox ikabbarna ta' anke l-iżbalji tagħna, anke d-dnubiet tagħna, huma mument li lilna jgħinuna nikbru, narfu minn aħna u narfu kemm aħna maħbubin. Għax meta persuna tħossa maħbuba, eżis ħuti, tagħmel il-mirakli. Tifel familja li jħossu maħbub u apprezzat u nkoraġġejt mill-ġenituri tiegħu ikun suċċess. Nisrani li jħossu maħbub minn Alla, maħbub kif inhu u mhux kif suppost ikun għax ħadd minna laqas jien, laqas il-Papa, laqas il-qaddisin ma kienu kif suppost ikunu. Il-qaddisin tinsewx li mimlija bil-midinbin. Imma li meta ltaqgħu ma' Ġesu kif qed nipprovaw nagħmlu llum aħna għax din hija trasfigurazzjoni, narfu minnu Ġesu, niltaqgħu verament ma' Ġesu. Ħajjithom minn hekk bidluha kompletament. San Pawl, Marija Maddalena li kienet prostituta, edha l-ġenna, mimlija midinbejn. Jien għalhekk ma naqtax qalbi li mmur il-ġenna, għax Ġesu li iħobbni kif jiena, mhux kif suppost inkun. U dan l-eżerċizzju illi jagħmlu l-apostli, dawn it-tliet apostli. Ħanajdilkom naqra x'jiena qatt naħseb ftit fuq din ta' x'iridu nkunu umani, il-Vanġelu rridu ngħixuh. Npoġġuh mhux xi ħaġa l-bogħod, u xi ħaġa konkreta. Ma l-immaġinaw dan Ġesu minn 12 l-apostlu jażel 3 minnhom. Jien kieku għażel li kont ngħid hawnx ġej iċ-ċajt. Minn 12 għażel 3, ħanitelgħu għan fuq, ma nafx murtux xi darba u tlajtu fuq it-Tabor. Jiena jekk missier żbal għax kelli 20 sena meta mort l-aħħar. Għandu kont tlajna b'taxi u domna xi sija tilgħin, sa dawn tilgħu bil-mixi. Għalhekk il-Vanġelu jgħidilna kienu reqdin kważi xi waslu għan fuq. Sejn kieku Ġesu għażel li minn 12. Għalli ħanitelgħu għan fuq. Waqt li tilgħin qatt jirrakkontali li ħajgħaddim il-mewt u l-passjoni kien jaqbadni it-twerwir. X'ngħid dan ħajħodni miegħu għall-mewt. Din hija l-ħajja tagħna. L-ewwel ħaġa rridu nagħmlu fil-ħajja tagħna biex narfu l-Ġesu rridu nitelgħu ħdejh. Ħanejt ħaġa żgħira u fhmuni, nitelgħu xi ġifieri. Biex nersqu lejn Ġesu rridu nagħmlu sakrifiċċju, m'hemmx bħalma trid tagħmel sakrifiċċju biex tagħmel eżerċizzju kif trid iżżomm il-figer. Dan m'hemmx fiex ninfixlu. L-eżerċizzju diffiċli, l-apostli biex telgħu għan fuq dawn it-tlieta tbażżru. U k'maħniex lesti li nagħmlu dan il-Alla maħniex ħanarfuh. Meta jiena moħħi pereżempju fil-flus, meta qalbi ħsiba fil-flus, jien nibda nirraġuna bil-flus, bil-mentalità ta' kemm ħanaqla flus ta' kemm ħansisiju.
Jekk jiena qalbi ħsieba fl-affarijiet ħankun ċar nisa u irġiel, int ħatibda tirraġuna b'dak il-mod. Jekk jiena moħħi ħsibni fil-partying biss, biex qed ngħid li kollox ħażin ta'. Imma jekk ħanibda nirraġuna. U biex nikbru fil-ħajja spiritwali, moħħna jrid ikun ftit fuq Ġesu. Għax aħna nibnu idea ta' Ġesu. Ta' bnedmin, mhux tal-Vanġelu. Ġesu li xinnagħmel id-dnub jirrabja u ma ħares lejja u jaħmur inqer mhux dejjem l-istess. Dnub ħanerġa' nagħmel, Ġesu qed nagħmluh li hu bniedem bħalna għax offendejtu darbtejn mhux ħajaħfilnek aktar. Intu Ġesu mhuwiex hekk. Għandna idea ta' Ġesu li jirrabja għalina, li ma jħobbniex, li għax tajtu daqqa ġa wiċċu jew offendejtu bid-da abbandonani, illi għax għandi marda insini. Mentri Ġesu jgħaddina u jippermetti ċertu affarijiet fil-ħajja tagħna għax għal Alla l-importanti li jint li hu ħalqek għalih tmur miegħu għall-eternità. Akkost li forsi din id-batija li għamlu l-apposti biex tilhom fuq serviet biex jarfu lill-Alla. U x'kien għarfu lill-Alla? Luqa jgħidilna għaw versa bih, Luqa jgħidlek. U ġara li huwa jitlob id-dera ta' wiċċu tbidlet. Biex narfu lill-Alla rridu nitolbu. Issa biex titlob mhux faċli, anki jien insiba diffiċli. Mhux għax jien qassis naf nitlob iktar minnkom, imma kulħadd isiba diffiċli. Għax it-talb titwarrab l-iktar affarijiet li huma l-qalbek. Divertiment, computer, television, ma nafx. Faċendi, xiri, divertiment. Mhux faċli. U l-bidu diffiċli. Dan bħal meta jien overweight u bdejt nagħmel l-exercise. Tibda taqta' nifs, imma bil-practice tibda titlef il-weight u tibda jiġi iktar l-istess it-talb. U meta jien nara fil-Ġesu dak li jew ħajti tinbidel bħalma ġralhom il-qaddisejn. Għax meta jiena kif tat-tifel, meta jien inħossni maħbub kif jiena, meta jkolli idea vera ċara ta' min hu Ġesu u kemm iħobbni jiena mingħajr ma rrid ħanbiddel ħajti. Mela, nitelew fuq il-muntanja li hu diffiċli, nitolbu biex narfu minnu verament dan Ġesu. U l-aħħar parti, l-aħħar punt, rridu ninżlu. Pietru għallu għajja nibnu meta tara fil-Alla, izbuħiet Alla, meta tara fil-izbuħiet Alla, ġeli kollek esperjenza spirituali. U ma jkollek, per eżempju, tmur irtejr, jew tisma' eżerċizzi u tħoss laqqassis laqtek u tħoss ċertu. U ma jkollok xabtit li jispiċċaw l-eżerċizzi, jew tagħmel esperjenza ta' Alla. Ma Ġesu jgħidlek issa rajt min jien issa bżonn nerġgħu lura f'dik il-ħajja. Għax il-mixja tagħna Ġesu raġa' niżel minn fuq dik il-muntanja biex ikun mislub għalija u għalik. Mhuwiex faċli l-ħajja. Imma jekk naf li aħna maħbubejn minn Alla m'għandniex għax nibżgħu eżisuti. Fija d-diffikultajiet u kultant ma nifmuħx lill-Alla taw tippruvawx tifmuh. Li nsiru nafu aħjar iva ma li nifmuh ma jistax ikun għax dik bħal dik l-om li l-tarbija ma tkunx tittatija injections u tara diħla l-injection u t-tarbija tibki ma tuħux gost, imma taf li għal-ġit taħħa u. Taf li għall-aħjar taħħa. L-istess il-missir għallek jgħamil maħna ta'. Kultant jgħaddina minn ċertu dbatijiet, għas jgħaddina jippermetti, għax aħna bnedmin. Imma l-importanti li nsiru nafu ġifri, ir-randan dan huwa ta' nieqfu ftit. Niltaqgħu anke ma' dan Alla illi tanti ħobna, naraw verament minnu dan Alla. Nimxu din il-mixja tagħna, forsi bid-diffikultajiet bid-batijiet, però bimħabba. Nem maħbubejn id-diffikultajiet għalkemm huma diffiċli jgħixuhom b'ferħ għax hemm l-imħabba. U fil-ħajja tagħna dan irridu nsibu l-imħabba, il-vera mħabba. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.
issa nqumu bil-wieqfa u flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu. Imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum u mweġġeħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fuqhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika, nistqarmu mudija waħda, nistenna l-qawma mill-wied il-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti Jeżis, ma' Ġesu fuq it-Tabor ejja waħna wkoll nitolbu lill-Missier li jrid ibiddel il-ġisem imsejken tagħna f'sura tal-ġisem glorjuż ta' Ibnu l-Għażiż. Fil-waqt li ngħidulu Missier ġeddidna fis-sura ta' Ibnek. Missier ġeddidna fis-sura ta' Ibnek. Tolbu għar-rajja tal-Knisja biex ikunu bnedmin ta' talb u jxandru pixxieda ta' ħajjithom li inti trid tagħmel patt ta' mħabba ma' kull bniedem nitolbu Missier ġeddidna fis-sura ta' Ibnek. Nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus biex jitħabtu għall-paċi biex id-dinja tinbidel għall-aħjar skont il-pjan li jint ħlaqt għalija. Nitolbu Missier ġeddidna fis-sura ta' Ibnek. Tolbu għal-katekumeni dak li qed jippreparaw ilwieħhom għall-magħmudija u għall-ġenituri li qed jistennew it-twelid ġdid fil-magħmudija tat-trabi tagħhom. Nitolbu Missier ġeddidna fis-sura ta' Ibnek. Nitolbu għas-seminaristi u għas-seminarju tagħna biex il-mulej jibqa' jitfa' l-barka fuq dawn iż-żgħażagħ li jażlu li jimxu warajh. Nitolbu Missier ġeddidna fis-sura ta' Ibnek. U Alla kbir u kollok fedeltà, inti turi wiċċek lil min ifittxek qalb sinċira, saħħaħ fina l-fidi fil-misteru tas-salib u għatina spiritu ta' talb biex nilqgħu il-patt ta' mħabtek u nisemgħu bħala d-dixxipli lil Kristu ibnek Ġesu u li jgħix u jisalta għal dejjem ta' dejjem. Issaqgħu saċerdot mill-seminarju ħekellemkom fuq din il-ġabr il-ħassi. Hija ħaġa ngħidilkom, jien mhux ħanistrinejt, jien missieri ma kienx sinjur. Jiena lila ħallsuli biex sirt qassis. Kull ma ngħinu fis-seminarju huwa ta' ġid ta'. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo e del tuo nome. Benedetto sei tu, Signore. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom
ikun joġob lill-Alla l-Missi li jista' kollox. Il-vittma li sejrin nofrulek mulej tnaddafna miħtijietna u tqaddisna fir-ruħ u l-ġisem biex niċċelebraw kif jixra il-misteri tal-Eid bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxipli u fuq l-għolja mqazza u rihom is-seb tiegħu biex kulħadd jaraf tajjeb il-glorja tal-qawmien għall-ħajja tinkiseb permezz tal-passjoni kif xiet ukoll il-liġi u l-profeti. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq din l-art u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek u ngħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fil-għola tas-smewit, imbierek minn ġej fisem il-mulej, wasanna fil-għola tas-smewit. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudisija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu, il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħajl kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, rrodulek ħajr għax oġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha b'mod partikolari llum nitolbu għar-Roħ Luigi Bonanno li għalih qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk
ونسبحوك جيسو كريستو ابنك. بكريستو ما كريستو وفي كريستو ينات ليلك alla missile tista kollox fl-imkien ma l-Spiritu Santu kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Għana u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għat jaslimu la dalin trid fija, li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jisfewlin l-sin tqarnu bija mal-ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu għadak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien jiswew l-insan tqarrbu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħasna.
O Ġesu ngħidulek grazzi. Grazzi tal-li kultant ittallana fuq it-tabor miegħek biex turina verament min int. Grazzi tal-li tina dan iż-żmien fejn nistgħu nersqu aktar lejk. Fejn tatina l-maħfra tiegħek. Fejn tippreparana l-ħajja ta' dejjem. Grazzi tal-imħabba li tina anke permezz tal-familji tagħna, permezz ta' sħabna, anke permezz tal-Knisja u s-saċerdoti tagħna. U Ġesu għamel li narfuk aktar, ħalli nħobbuk aktar. Grazzi tal-li jogħġbok tiġi fil-qalb tagħna, fl-Ewkaristija. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Bil-ħrara kollha nrodulek ħajr mulej għal din it-qarbina li għamilna li bija sa minn din id-dinja stess tatina sem il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Ippermettu li kelmtejn żgħar tarat il-ħajr għall-offerti tagħkom f'din l-Ewkaristija għas-seminarju maġġuri tagħna. Jiena Fader Gabriel, viċi rettur tas-seminarju, meta qed nitkellmu fuq is-seminarju maġġuri mhux l-iskola li hemm irrabat mill-Form 1 sal-Form 5, imma fejn dik l-iskola bħalma forsi hawn min jaf hemm dar fejn jgħixu is-seminaristi għal 7 snin jirċievu l-formazzjoni tagħhom biex għada pitada ikunu jistgħu jservu l-poplu talla bħala saċerdoti. Ekku snin ilu, ħafna snin ilu, l-isqof Nikol Kawki kien għamel għażla illi lis-seminaristi ma nitolbuhom xejn għal formazzjoni, m'hemmx miżata biex wieħed ikun is-seminarju, imma is-seminarju jiġi jiddependi għal kollox fuq il-provvidenza, fuq il-ġenerożità tal-poplu ta' Alla f'Għawdex. U dan mhux biss biex il-formazzjoni tkun miftuħa għal kulħadd, anki għal dawk li m'għandhomx flus, anki għal dawk li ġejjin minn familji li huma fil-bżonn, imma wkoll biex intom, biex il-poplu ta' Alla iħoss il-bżonn, iħoss id-dmir tiegħu illi bil-ġenerożità u anki bit-talb ikun parti mill-formazzjoni tas-saċerdoti ta' għada. Jekk irridu li għada pitada minkejja li Għawdex żgħir, minkejja li aħna djoċesi żgħira, imma jekk irridu li għada pitada irridu li jkollna is-saċerdoti, illi jibqa' jkollna l-qassisin li jservu l-poplu ta' Alla, irridu nkomplu ninvestu fis-seminarju tagħna. U l-provvidenza mas-seminarju tagħna hija kbira, jilli qiegħed hemm u ngħix hemm flimkien ma' qassisin oħrajn u flimkien mas-seminaristi huma ħafna dawk li jiġu blotjiet tagħhom, huma ħafna dawk li jiġu bil-prodotti tagħhom, huma ħafna li dawk illi joffru l-għanuna tagħhom ta' kull tip, mod partikolari bit-talb għas-seminaristi tagħna. Jew għalhekk din tkun għalina ta' motivazzjoni biex inkomplu nitolbu għal iktar vokazzjonijiet biex il-Mulej Ġesu jibqa' jiġi magħruf u maħbub. Nirringrazzjawkom u nawguralkom ukoll il-bqija tal-mixja tar-Randan u lejt it-tajjeb. Skużawni l-lum ftit avviżi, ir-Randan iġib ħafna avviżi. Ħanagħmilhom fil-qosor kemm jista' jkun biex ma ndewwimkomx. L-eżerċizzi tar-Randan kull nhar ta' erba' tul ir-Randan tisiru korsijiet ta' eżerċizzi fid-9 ta' filgħodu f'din il-Knisja u fis-7 ta' filgħaxija. Inħeġġukom biex nagħtu widna ismeħ tal-kelma Alla nitilgħu fuq it-tabor biex niltaqgħu ma' Ġesu. Festa ta' San Ġusepp nhar l-erba' 19 ta' Marzu hija festa ta' San Ġusepp għalhekk il-Qudies ser ikun f'dawn il-ħinijiet fis-7:30, fit-8:30, fid-9 jsiru l-eżerċizzi, fl-10 qudiesa oħra u fil-10 jkun hemm qudiesa fis-6:30. Via Sagra tull-Olja ta' Ammar u tul dan iż-żmien tar-Randan kull nhar ta' Ħadd fit-3:30 ta' filgħaxija ta' nofsinhar qed issir il-Via Sagra tull-Olja ta' Ammar li tibda minn fuq it-suntier tas-Santwarju. Bħalissa wkoll qed isir xi xogħol fit-triq tal-istazzjon tal-Via Sagra qed nitolbu l-għajnuna ta' xi irġiel biex jgħinu fit-tindif tal-istazzjonijiet. Għalhekk min jista' jgħin ikellem mill-aktar fis lir-rettur Dun Gerard
anke sija waħda tagħmel differenza. L-aħħar avviż qalb ta' karità fuq l-artal tal-ġemp hemm il-qalb tal-karità biex fiha nitfgħu l-offerti li jkunu frott is-sam u s-sakrifiċċju tagħna biex hekk ngħinu lil ħutna fil-bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajjeb.